Waqt li l-eks Ministru Carmen Mifsud Bonnici u l-eks Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo ċaħdu li fi żmienhom kienu saru xi attivitajiet bl-involviment ta' nies bil-Mali u nisa bil-bikkini fuq dingis tal-Pulizija, ġew pubblikati ritratti fuq siti elettroniċi fejn jikkonfermaw li kienu jsiru dan it-tip ta' attivitajiet. One News qiegħed f'pożizzjoni li juri iżjed ritratti ta' dawn l-attivitajiet li saru bejn is-sena 2010 u s-sena illi għaddiet. Matul dal-perjodu Carmen Mifsud Bonnici kien il-Ministru responsabbli mill-Pulizija u John Rizzo kien il-Kummissarju tal-Pulizija. Wara l-pubblikazzjoni ta' dawn ir-ritratti fuq diversi siti elettroniċi, One News talab il-kummenti tal-eks Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo. Ma int stess allegajt li dawn ir-ritratti dawn l-affarijiet ma saru fi żmienek. Nerġa' ngħidlek dak li qed I stand by it hija korrett kollu sakemm ma nkunx naf bihom ma jkunux saru le. Jiena qed jekk taqra sew dak li qed li jekk saru minn wara dari, tajjeb? Ġifieri żgur ma kinux appruvati minn naħa tiegħi, ġifieri jekk toqgħod attent xeqrej x'qed jiena tkun taf x'qed. Però kull ħaġa li għandek tistaqsini jekk ma jimportax barra dat suġġett għad-doħtru l-Ministeru x'inha. Intant il-Ministru Manuel Mallia meta mistoqsi dwar dawn l-attivitajiet fuq id-dingis tal-Pulizija kundanna bla ebda riservi dawn l-atti u qal li alla volja dawn ilhom isiru għal tul ta' snin kif jiġdu il-provi dan xorta waħda huwa ħażin. Mawx korrett. Anka jekk dawn jistgħu jkunu pulizija illi kif jien ninsab informat u ovvjament għandna l-provi wkoll kien jiġri dejjem. Jien ma jinteressanix kien jiġri dejjem, jien jinteressani li dan m'għandux jiġri. U għalhekk Malli sar jaf b'dan, il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia talab minnu fih lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jieħu azzjoni dwar dan kollu. Jiena li għamilt huwa illi tlabt il-Kummissarju tal-Pulizija preżenti illi nitolbu rapport. Meta tani r-rapport tiegħu jiena derli u rrakkomandajtlu li dan xorta ma nħoss li hu sewwa u għandu jieħu l-passi li għandu jieħu bħala kap ta' dak id-dipartiment li hu l-Korp tal-Pulizija. Fil-fatt ftit tal-ġranet ilu l-Komissarju tal-Pulizija attwali Peter Paul Zamiti konferma li dwar dal-każ kienu ser jittieħdu passi dixxiplinarji kontra 4 uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija.